Kif tilaqqa l-ewwel darba l-Bord tal-Kunsill Konsultattiv tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCCC, il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zirinzo Zoppardi saħaq kif dan hu post ieħor minn fejn qed jevolvi s-settur tal-kostruzzjoni f'pajjiżna. Dan filwaqt li rrikonoxxa kif dan il-Kunsill se jkun qed ikompli jimbotta numru ta' inizjattivi fis-settur tal-bini mis-sena li ġejja l qudiem. F'din il-laqgħa ċermen ta' dan il-Kunsill, il-Perit Ċans Boħaġar innota l-funzjoni li se jkun qed jaqdi l-istess Kunsill kif se jservi ta' forum fejn jiġu diskussi ideat u regolamenti proposti mal-partijiet involuti. B'hekk regolamenti ġodda u l-implementazzjoni tagħhom ikunu tal-ogħla livell. Sa dan it-tant Boħaġar spjega kif il-Kunsill se jtellaq riċerka biex jiġi esplorat potenzjal fejn is-settur tal-kostruzzjoni jkun jista' jitjieb fosthom fuq kif isir ix-xogħol u l-prattiċi tajbin li jistgħu jiġu adottati minn barra minn xtutna. Minn barra hekk, il-Kunsill se jara wkoll li jippromovi din l-industrija fost iż-żgħażagħ. F'kumment li tan lill-midja l-Ministru Zirinzo Zoppardi spjega kif dan il-Kunsill se jieħu post dak li kien magħruf bħala l-BICC u awgura kull suċċess lil dawk kollha involuti. Dan huwa Kunsill ġdid illi twassal permezz ta' liġi ġdida illi qed jieħu post dak li kien imsejjaħ il-BICC. Kunsill illi se jkun qed jipparteċipa f'diskussjonijiet fit-tiġdid li se nkomplu nagħmlu fil-qasam ta' regolamentazzjoni tal-bini f'pajjiżna. Nawgura lil dawk kollha f'dan il-Kunsill għal aktar ħidma, għal aktar diskussjoni, għal aktar konsultazzjoni biex inwettqu din il-bidla flimkien.